L-għaqda tal-Banet Maltin tinsab iddiżappuntata li kienet imċaħda mill-Premju Ċittadin Ewropew ta' din is-sena. Dan minkejja li s-sitt membri parlamentari Maltin b'mod unanimu innominaw lil din l-għaqda għal dan il-premju. Il-President tal-għaqda Noel Camilleri esprima rabja għal dan in-nuqqas ta' apprezzament. Huwa diżappunt kbir għaliex jidher li l-Ewropa ma tapprezzax ix-xogħol volontarju kbir li jsir mill-laqdiet membri tal-Banet li matul Malta u Għawdex li jsir matul is-sena kollha. Irrid ngħid ukoll imma irrid nifraħ id-dar il-Kaptan għal din in-nomina tagħha, imma fl-istess ħin nuru diżappunt kbir tal-għaqda tagħna li qed nirrappreżentaw il-gażini kollha ta' Malta u Għawdex AR2 għal din in-nomina li aħna xtaqna li tkun propju meta s-sena d-dieħla se nagħlqu is-70 anniversarju mill-fondazzjoni tal-għaqda. Il-Kumitat tal-Għoti tal-Premijiet tal-Parlament Ewropew ċaħħad dan il-premju lill-għaqda Maltija mingħajr ma saret ebda konsultazzjoni mal-membri parlamentari Ewropej Maltin. Il-membru parlamentari Ewropew Alfred Sant wera d-diżappunt tiegħu għal din id-deċiżjoni f'ittra li bagħat lil Martin Schulz, il-President tal-Parlament Ewropew. Huwa fissirlu kif ma jistax jifhem kif il-Kumitat tal-Għoti tal-Premju Ċittadin Ewropew sfaċċatament injora r-riflessjoni li saret mill-Maltin biex flimkien approvaw l-għażla tagħhom. Stqarr li jinsab ċert li d-deċiżjonijiet ta' dan it-tip jitfgħu lill-Parlament Ewropew f'dawn l-ikraħ fi żmien meta l-istituzzjonijiet Ewropej qed ikunu meqjusa mill-votanti Ewropej bħala distanti, elitisti u b'wisq poter. L-għaqda tal-Banet Maltin kienet approvata mis-sitt membri parlamentari Maltin għall-premju u dan għalat ta' raġunijiet fosthom li sena wara l-oħra intażlu organizzazzjonijiet volontarji fil-qasam soċjali u dak tas-saħħa u għalhekk ħassew li issa kien il-waqt għal bidla lejn is-settur kulturali. Raġuni oħra kienet għaliex l-għaqdiet tal-banda f'Malta iwettqu ħidma mingħajr qlieħ u jaqdu l-komunitajiet flimkien billi b'mod regolari jorganizzaw attivitajiet li jservu biex jiżdied l-għarfien mużikali u kulturali. Barra minn hekk, skont l-aħħar statistika, aktar minn 10% tal-popolazzjoni tinvolvi ruħha f'dawn l-attivitajiet xhieda ta' għaqda nazzjonali.